Il-ħamis filgħodu l-Uffiċċju tal-Prim Ministru talab lill-midja biex tattendi għal attività ċerimonjali f'binja tal-Barts Fawdex. Madankollu għal xi raġuni, il-midja kollha ma tħallitx tidħol fil-binja għajr biss għal ftit mumenti biex tinġibet il-fwajer. Tantu hekk li fl-istess ċerimonja lanqas biss ħallewna niġbdu il-kxif tal-plakka. Dwar dan il-proġett l-Assoċjazzjoni tat-Tobba, il-MAM, kienet innutat li l-proġett ta' Barts sar minn Stewart Healthcare bil-gvern issa jħallas €1,300,000 fis-sena għal 30 sena biex jonfqu 35 miljun. Investiment li l-gvern ħabbar b'ħafna pompi iżda li se jkun qed iħallas xorta waħda. Il-President tal-MAM Martin Balzan kien qal li minkejja li l-gvern ħallas €35 miljun fir-realtà l-valur tal-art, inkluż il-proġett, ma kellux jaqbes €3 miljun. Mela għana l-estimit tagħna li ma naħsbux li qabes 3 miljuni jekk teskludi, and we're being generous. James Aronellu għal Net News.